Il-qorti li qed ittalba l-ħelsien mill-arrest ta' Darren De Bono ta' kif komplet tinstema' l-kumpilazzjoni fil-konfront ta' żewġ ex-plejers internazzjonali tal-futbol Darren De Bono u Jeffrey Ketkuti li huma mixlija b'każ li qed jiġi deskritt bħala l-akbar reat tax-xorta tiegħu u li jinvolvi l-ħasil ta' miljuni ta' euro. De Bono ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 50,000 euro u garanzija personali ta' 200,000 euro, kif ukoll li ma jistax isiefer u li ma jistax jersaq 10 metri lejn il-kosta. Il-kompilazzjoni tal-provi bdiet f'Novembru li għadda u Ketkuti kien ingħata l-libertà proviżorja aktar kmieni din is-sena. It-tlieta fil-qorti xiedu qatt ta' ex-impjegati tal-kumpanija World Water Fisheries li kien jieħu ħsiebha De Bono. Il-kontrollur finanzjarju tal-kumpanija Charles Farrugia xied fil-qorti li ma kienx ħa kompletament l-irwol meta telaq mill-kumpanija f'Marzu tal-2014 u li x-xogħol tal-kontrollur finanzjarju kien jieħu ħsiebu Chris Baldacchino li bħalissa qed jaffaċċja akkużi kriminali fuq ħasil ta' flus. Darren De Bono kien ġie impjegat bħala persuna ta' fiduċja tal-eks Ministru Nazzjonalista Joe Borg u li aktar tard kien sar Kummissarju Ewropew. Dan fil-waqt li Jeffrey Ketkuti kien intalab mill-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa sabiex jiġi rrekordjat jgħid kemm iż-żewġ tirġiel kienu ħbieb antiki. Brian Tonna, Carl Cini, Manuel Castagna u Catherine Bondin Carter minn Nexia BT ingħataw il-ħelsien mill-arrest mill-qorti hekk kif komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tagħhom. L-erba' akkużati kienu tresqu l-qorti fl-20 ta' Marzu li għadda, akkużati b'ħasil ta' flus. Il-ħelsien mill-arrest ingħata fuq diversi kundizzjonijiet fejn Brian Tonna u Carl Cini jridu jħallsu 60,000 euro f'depożitu b'garanzija personali ta' 90,000 euro. Catherine Bondin Carter titħallas 15,000 euro f'depożitu b'garanzija personali ta' 15,000 euro. Waqt li l-akkużat ieħor Manuel Castagna irid iħallas 30,000 euro f'depożitu b'garanzija personali ta' 45,000 euro. Barra dan il-ħlas l-erba' akkużati jridu jiffirmaw fl-assa filwaqt li jridu jkunu d-dar matul il-lejl. Intant waqt is-smigħ ta' tlieta xiedu diversi persuni li kienu involuti fl-investigazzjoni sabiex waslu għall-arrest tal-akkużati. Raġel li kellu argument ma' martu għax binhom ma rridx imur l-aċċess miegħu ġie kkundannat 10 xhur ħabs sospiżi għal 18-il xahar. Dan wara l-instab ħati li ħebba l-martu ikkawżala ġrieħ ħfief u ta' fastidju. Ir-raġel ġie mixli wkoll juża apparat tal-komunikazzjoni sabiex jeddet lil martu u anke leħeb għalħu martu. Intqal kif l-akkużat kien mar l-assa taż-żejtun u stqar li hu kien imsawwat mill-qraba ta' martu u kien hawn fejn il-mara tiegħu ċemplet l-assa u għamlet rapport li ż-żewġa kien isawwata u jsegwiha. Fil-qorti l-mara qalet kif hu l-akkużat kienu għaddejjin mill-proċedura tas-separazzjoni u li hu ħebbaliha kemm il-darba. Qalet li dakinhar tal-każ ipprova jiġbed lil binhom biex jieħdu miegħu u kien hawn li huwa intervjena. Raġel ta' 34 sena li jgħix ħaż-Żabbar baqa' jinżamm arrestat wara li ġie mixli li jeddet u ta' fastidju lill-ommu ta' 65 sena. Barra dawn l-akkużi huwa ġie mixli wkoll li ma segwix l-ordnijiet tal-pulizija. Ir-raġel ċaħad l-akkużi. Il-prosekuzzjoni talbet għall-ordni ta' protezzjoni f'isemmhom l-akkużat.